Waqt id-dibattitu fl-Università, il-Prim Ministru mmexxej Laburista Robert Abela ikkoreġa lil kap Nazzjonalista Alex Borg diversi drabi, inkluż meta dan żbalja fuq il-proposta tiegħu stess dwar il-pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran. Hawnhekk Borg qal li l-proġett se jiġġenera 350 miljun euro, diskrepanza ta' 100 miljun euro minn dak li kien qal meta ftaħar f'diversi attivitajiet u ddikjara li dan mistenni jiġġenera 450 miljun euro. Offshore fuel hub, din ser tiġġenera 350 miljun euro. Sa fejna fien f'dik il-żewġ faċċati presentation li kelkom 450 miljun qed li se tagħmlu fl-ewwel 3 snin. Nista' niżilthom 350. Tlifna 100 miljun oħra. Dr. Abela nota n-nuqqas tarfien tal-kap Nazzjonalista Alex Borg meta f'kampanja elettorali il-Parlament u Xolt u allura ma jistgħux jiġu diskussi u jittieħed vot f'din l-ogħla istituzzjoni f'pajjiżna dan brabta mal-ħatra tal-kariga tal-Prim Ħallef fejn ftit ta' xhur ilu il-Partit Nazzjonalista u Alex Borg ma qablu mal-ebda nomina tal-Gvern f'dan ir-rigward. Il-Prim Ministru rimarka li b'differenza għall-predeċessur tiegħu Adrian Delija kien qbil wara ftit minuti biex f'din il-kariga jilħaq il-Prim Ħallef attwali Market Kuti. Hawn Dr. Abela fakkar fin-nuqqas ta' kredibilità u irġulija tal-kap Nazzjonalista bħal meta kien hemm l-elezzjoni biex ħal Partit Nazzjonalista fideh. Ara n-nuqqas tarfien tal-liġijiet tal-pajjiż u s-sens ta' populiżmu fiex iġibek. Irid jiddiskuti l-ħatra ta' Awditur Ġenerali waqt kampanja elettorali, irid jiddiskuti l-ħatra ta' Prim Imħallef waqt kampanja elettorali bil-Parlament Xolt. Meta huwa l-Parlament li jrid jieħu vot fuq dawn iż-żewġ karigi. U għalhekk jiena kif wasalt mal-predeċessur tiegħek Dr. Adrian Delija x'bejni u Adrian inżammet kelma. Forsi differenti minn kif imxejt inti miegħu. F'dan id-dibattitu, il-kap Nazzjonalista Alex Borg ma weġibx meta ġie mistoqsi mill-istudenti dwar id-drittijiet ċivili. X'drittijiet ċivili se tipproteġu l-aktar bħala partit? Grazzi, nikteb. Jekk joġobkom l-udjenza. Grazzi tal-mistoqsija tiegħek. Jiena għal-kontrarju ta' ħaddieħor minix attakka dak li sar tajjeb, fejn sar tajjeb fuq id-drittijiet ċivili, jibqa' hemmhekk u salvagwardjat. Iż-żewġ mexxejja ġew mistoqsijin dwar il-bini ta' moskeja u l-Koran fl-iskejjel. Borg ma weġibx ukoll meta ġie mistoqsi dwar il-baranin bil-maqlub tal-Prim Ministru. Ilna nisimgħu snin issa, int favur li timbena moskeja oħra iva jew le? Li ovvjament jiena ma naqbilx illi għandna ikomplu ikenna dawn it-tip ta' affarijiet li jkollok il-Koran fil-klassi żgur illi li għal. Dwar il-moskeja, ma weġibx dwar il-moskeja. Il-proposta tiegħu dwar Jekk joġobkom. Il-proposta tiegħu dwar l-overpopulation hija illi dak kollha li jinstabu illegalment ġewwa pajjiżna qed jgħid jirregolarizzhom. Dik hija waħda mill-proposti li qed jgħid li jagħmel għal-Labour Migration Policy u r-rekwiżit li l-barranin ikunu jafu l-Malti diġà huwa wieħed mir-rekwiżiti tal-Labour Migration Policy li daħħalna aħna. Sanittant, meta fit-tmiem id-dibattitu, il-kap Nazzjonalista ġie mistoqsi minn One News u ammetta li affiġa dwar il-proġett tiegħu stess. Konxju illum ħadd żball b'100 miljun euro fil-pompa tal-fjul. Għanejlek jekk intom ħadd tattakkaw fuq in-numri per proġett ma sewx tattakkaw. Qegħdin nitkellmu bil-fatti konxju ta' dan l-iżball. Forsi flok 450 qed 350, però ġifieri qed tammetti li ħadd żball. Nistaqsik dwar il-pompa tal-fjul. X'inhi? In-numru fatwali huwa konservattiv, jiġifieri jaf ikun iktar 450 miljun euro.